Għada inti hemm bżonn li flimkien ma' iluf oħrajn li din il-ġimgħa stess protestaw fil-belt, tiġi magħna fil-belt Valletta biex turi lil Robert Abela li dan iż-żmien ta' impunità fil-pajjiż jeħtieġ jispiċċa. Importanti li inti tkun hemm. Importanti li għada nuru messaġġ b'saħħtu, messaġġ unit, messaġġ wieħed, messaġġ fejn il-poplu juri lil Robert Abela li ma jistax jibqa' jagħmel li jrid. Għalhekk nistiednek biex għada tkun magħna, biex int flimkien magħna tibni l-Malta li tixraqlek, għaliex int jixraqlek aħjar. Dan huwa l-appell li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech biex il-ħadd wara nofsinhar kulħadd jingħaqad b'vuċi waħda fil-Belt Valletta ħalli jispiċċa żmien ta' impunità li pajjiżna għaddej minnu. Bernard Grech qal li quddiem dak kollu qed iseħħ il-poplu Malti jixraqlu li jkollu ħajja aħjar fejn il-familji jkunu jistgħu jgħixu b'mod seren. Jiena konvint illi Malta tista' tkun aħjar. Jiena konvint li inti jista' jkollok xogħol aħjar imma Malta tkun il-Malta li tixraqlek. Jiena konvint li tista' tinvesti iktar u taqlek iktar flus. Imma Malta tkun il-Malta fejn inti u l-familja tiegħek tgħixu sereni. Huwa fakar kif ġimgħa ilu qrati Maltin iddikjaraw il-kuntratt ta' tl-estwarijiet bħala wieħed korrott u fraudalenti. Kuntratti li saru minn Gvern Laburista u ġew diviżi fil-qorti u fil-Parlament minn Robert Abela u minn sħabu. Bernard Grech qal li din il-ġimgħa stess il-qorti tal-appell iddikjarat għal darb'oħra li l-PBS u l-Awtorità tax-Xandir kissru id-drittijiet fundamentali tal-Partit Nazzjonalista fir-rapportaġġ tagħhom. Bil-PBS jibqa' magna ta' propaganda għall-Gvern imħallas minn flus il-poplu biex iwassal il-messaġġ ta' Robert Abela. Bernard Grech qal li matul din il-ġimgħa l-Partit Nazzjonalista kompla jsemma leħnu u jwassal it-tħassib tan-nies meta fost oħrajn tkellem dwar il-bżonn li ssir inkjesta pubblika dwar il-mewt traġika ta' Jean Paul Sofija. Iżda Robert Abela qed jibqa' jinsisti li din m'għandix issir u qed imur kontra dak li tixtieq il-familja li qed titlob li din l-inkjesta pubblika ssir. Se nkunu qegħdin nresqu mozzjoni fil-Parlament biex propju ssir l-inkjesta pubblika. Tkellimna wkoll biex fil-każ ta' Bernice Cassar mhux biss tintrefa' r-responsabilità ta' Gvern Laburista illi diġà kellu rapport għax kellu jagħmel u naqas milli jinvesti, naqas milli jagħti l-lodda neċessarja lill-Pulizija. Bil-konsegwenza li jkun hemm diversi nies illi ma jiġux protetti mill-Istat. Bil-konsegwenza li Bernice Cassar fitxet l-għajnuna u għaliex ma ngħatax l-għajnuna kif suppost, x'in suppost u meta suppost, sfat vittma ta' qtil. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li ta' kuljum ħafna nies qed juru l-għadab tagħhom għal mod kif qed imexxi Robert Abela, għal mod kif flok jaqbes għall poplu qed jaqbes għal Vitals u għal Stewart. Flok jaqbes għalik, int il-ħaddiem, int mara tad-dar, inti mara li taħdem, int professjonist, int min int, flok jażel lilek, flok jażel liż-żgħir, jażel lill-ħbieb tiegħu, lill-kbar, lil dawk illi jinnegozja magħhom, lil dawk illi jgħinuh, lil dawk li b'xi mod huma konfoffa ma' Gvern Laburista. Il-protesta tal-ħadd se tibda fit-3:30 ta' wara nofsinhar minn quddiem Kastilja u hija sejħa miftuħa għal familji, għall-anzjani, għaż-żgħażagħ u l-ħaddiema kollha Maltin u Għawċin li jridu li f'pajjiżna l-affarijiet isiru b'mod differenti.